Bosta kienu l-konklużjonijiet li ħarġu mir-rapport tat-telfa kbira tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali li fil-verità ma qalu xejn ġdid għaliex matul l-aħħar leġislatura nazzjonalista kienu ħafna li ġibdu l-attenzjoni dwar kif il-gvern kien qed jinjora lin-nies iżda l-Partit Nazzjonalista baqa' jal għajnejh u jamministra fl-istat ta' ċaħda l-messaġġ li kien qed jibgħat il-poplu. Ex Ministru Nazzjonalista Michael Falzo waqt li kien qed jusem flimkien mad-deputat mexxej Laburista Tonja Bela waqt il-programm ta' diskussjoni sibt il-punt immexxi minn Manuel Mikallef fuq One Radio. Michael Falzo qal li l-ogħla uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista kontinwament kienu jiġdu l-fatti ovvji il waslu għat-telf elettorali. Għalhekk huwa kien jittama li dan ir-rapport ikun mezz biex il-Partit Nazzjonalista joħroġ mill-istat ta' ċaħda u negattività. Michael Falzo qal li kien ikun aħjar kieku r-rapport ħareġ qabel ma saret il-ħatra ta' kap tal-partit. Għaliex? Kien ikun iktar kredibbli. Żied jgħid li l-fatt li fl-analiżi tiegħu ir-rapport isemmi kważi l kull persuna li kienet tokkupa xi ħadd uffiċjali fl-istrutturi tal-partit minn barra dik tal-viċi kap li kien jokkupa Simon Busuttil tħallilok għal aktar mistoqsijiet. Mistoqsija li xi rapport jitkellem dwar perċezzjoni meta jindirizza każi ta' arroganza, klikka l-każi tal-arriva l-BWSC u żieda ta' 500 euro li ħadu l-Ministri bil-moħbi. Michael Falzon jgħid li dan kien attentat biex ipoġġu ftit sokkor fuq mediċina morra. Min-naħa tiegħu id-deputat mexxej Laburista Tonja Bela qal li minn dan ir-rapport kulħadd għandu xi jitgħallem għax hekk trid eżempju ta' kif m'għandekx tmexxi pajjiż joħroġ mill-istess rapport. Żied jgħid li fir-rapport semmew bosta ismijiet bħal Franco De Bono, Jeffrey Policino Orlando, Jasmine Mulliet, John Dalli, Austin Gatt, Lorenz Gonzi u Paul Borch Olivier. Iżda l-akkuża diretta li min kien verament responsabbli ma kienx indirizzata. Fil-fatt ir-rapport jonqos li jsemmi l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil li waqt l-elezzjoni kien għadu viċi kap u li sa minn snin ilu kellu rwol kbir kemm fil-kitba tal-manifesti elettorali kif ukoll bħala delegat speċjali maħtur biex iżomm kuntatt man-nies u jiġbed il-voti. Tonja Bela qal li jekk hemm xi ħadd li għandu jwieġeb għal falliment tal-Partit Nazzjonalista f'dawn l-aħħar 5 snin, inkluż l-elezzjoni Ewroparlamentari tal-2009 huwa proprju Simon Busuttil. Tonja Bela żied jgħid li tattika li qed juża l-Partit Nazzjonalista hija li jkopja l-Partit Laburista bħal m'għamel bid-deċiżjoni li jkun hemm żewġ viċi kapijiet u kap eżekuttiv fl-istrutturi tiegħu. Iżda l-ikbar żball ikun li jkopja ħażin għaliex anke f'dan il-każ jidher li l-ħatriet il-ġodda saru għal konvenjenza. U semma kif anke mill-lat ideoloġiku l-Partit Nazzjonalista baqa' ma jarafx is-sinjali ta' żminijiet u sal-lum għadu marbut ma' statut illi jippromuovi pożizzjonijiet konfessjonali. Matul il-programm issemmew diversi aspetti tar-rapport li jsemmu riformi li kellhom jitwettqu iżda fallew għaliex kienu bbażati fuq pariri ħżiena fosthom dik tal-MEPA.